Villa Bigi għaddej b'ritmu tajjeb ħafna ix-xogħol fuq iċ-Ċentru Nazzjonali tax-Xjenza Interattiva. Tant li tlieta filgħodu kien ikkonfermat li ċ-ċentru se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu f'Diċembru ta' din is-sena. Huwa ppjanat li l-bini infrastrutturali taċ-ċentru Esplora ikun lest sas-sajf. F'dalijiet storiċi li nsabu waqt ix-xogħol qegħdin ikunu preservati bl-aqwa mod, iżda b'xorti tajba ma tefax il-proġett lura. Dawn id-dettalji kienu konfermati f'konferenza tal-aħbarijiet. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulicino Orlando, spjega wkoll kif fil-ħarifa jibda l-ingaġġ tal-ħaddiema li se jaħdmu fiċ-ċentru, ħaddiema li eventwalment se jlaħqu l-45. Il-pubbliku b'mod partikolari studenti li jaspiraw għal karriera fix-xjenza jista' jgawdi minn 200 esibizzjoni interattiva li huma meqjusa state of the art. Ix-xogħol fuq dawn l-eżibizzjonijiet jinsab fi stadju avvanzat ukoll. Il-mexxej tal-proġett Nigel Paċaxa spjega kif ma sarx biss xogħol fuq ir-restawr ta' Villa Bigi li tħallit fi stat ta' abbandun għal diversi snin. Biswit il-villa bnew siti oħra biex iċ-ċentru ikun mifrux aktar. B'investiment ta' 26 miljun euro parzjalment iffinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali se jagħti dera ġdida lin-nofsinhar ta' Malta. Dan iċ-ċentru se jifforma parti minn komunità globali ta' ċentri simili li jammontaw għal 3000 ċentru. B'hekk bis-saħħa ta' din il-kollaborazzjoni Esplora jibqa' ġġornat b'dak li jkun għaddej. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kristadjus qal li dan il-proġett mhux ħajħeġġeġ biss żgħażagħ diġà interessati fix-xjenza imma anki dawk li jitħajru jiksbu karriera f'dan il-qasam. Naħseb f'dan il-pajjiż aħna konxi li x-xjenza ma tittieħiġ daqshekk bħala s-suġġett li jkomplu jistudjaw fuq iż-żgħażagħ u tfal tagħna. U għalhekk naħseb proġett bħal dan huwa importanti sabiex minn età żgħira lil uliedna inħajruhom sabiex jieħdu aktar jagħtu aktar attenzjoni lil suġġetti tax-xjenza.